Il-Fond Monetarju Internazzjonali nnota li fl-aħħar 10 snin Malta esperjenzat tkabbir ekonomiku qawwi b'rata medja ta' kważi 7% fis-sena, xprunat l-aktar mit-turiżmu, il-gaming u s-servizzi professjonali. Ir-rapport jgħid li l-ġid nazzjonali rasan ras kważi rdoppja mill-2013 l-hawn u issa qabeż il-medja Ewropea. Minkejja dan l-IMF jissenna li tkabbir jistabilizza għal madwar 4% fis-snin li ġejjin hekk kif xi setturi bħal gaming u t-turiżmu qed jilħqu livelli ta' maturità. L-IMF qal li jaqbel mal-istrateġija fiskali tal-Gvern u jantiċipa li jekk id-deficit jinżel għal madwar 2.6%. Il-pis tad-dejn se jibqa' stabbli madwar 47% tal-ekonomija, ferm taħt il-limitu Ewropew ta' 60%. Il-fond jinnota li d-deficit diġà naqas gradwalment grazzi għal żieda fid-dħul mit-taxxi u tnaqqis fl-ispiża tas-sussidji tal-enerġija. Madankollu jisħaq li Malta għandha tkompli ssaħħaħ il-ġbir tat-taxxi bid-diġitalizzazzjoni u tnaqqas gradwalment dawn is-sussidi filwaqt li tipproteġi familji vulnerabbli. Ir-rapport qabel mal-istrateġija tal-Gvern biex it-tkabbir ikun ibbażat aktar fuq il-produttività, l-innovazzjoni u ħiliet speċjalizzati minflok dipendenza fuq tkabbir fil-popolazzjoni u ħaddiema barranin. Il-fond qal li l-Pjan Malta Viżjoni 2050 għandu potenzjal li jitwettaq fid-dawl tar-riformi li saru u d-dinamiżmu tas-settur privat. Għall-ewwel darba l-IMF irrifera b'mod pożittiv għal politika ta' Malta dwar il-migrazzjoni tax-xogħol. Qal li politika aktar strateġika li tiffoka fuq ħaddiema kwalifikati u żvilupp tal-ħiliet lokali tgħin fit-trasformazzjoni tal-ekonomija. Faħar miżuri bħal ir-rekwiżiti aktar stretti fuq min iħaddem, skills card, korsijiet ta' integrazzjoni u permessi itwal għal ħaddiema kwalifikati. L-IMF qal ukoll li Malta għamlet progress fis-sigurtà tal-enerġija u fit-tranzizzjoni ekoloġika. Il-pajjiż diġà laħaq 17% enerġija minn sorsi rinnovabbli u qed jimmirar 24.5% filwaqt li sar progress fl-interkonnektor mal-Italja u fit-tip tan-netwerk elettriku. Minkejja l-istampa pożittiva l-IMF wissa li l-modell ekonomiku bbażat fuq tkabbir tal-popolazzjoni u ħaddiema barranin qed joqrob lejn il-limit tiegħu minħabba pressjoni fuq l-infrastruttura u servizzi pubbliċi. Semma wkoll sfidi bħal nuqqas ta' ħaddiema kwalifikati, dipendenza qawwija tas-settur bankarju fuq il-proprjetà, investiment pubbliku limitat fir-riċerka u vulnerabilità għal xokkijiet minn barra bħal konflitti jew tnaqqis fit-turiżmu. L-IMF jipprevedi li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber b'mod sostenibbli b'inflazzjoni stabbli ta' madwar 2%, iżda jwissi li kompetizzjoni akbar u limitazzjonijiet infrastrutturali jistgħu jrasnu tkabbir fil-futur.